ħaniftaħ l-envelope bir-riżultat tat-talent ġdid 2008. Għax dis-sena kellna ħafna rebbieħa wkoll, kellna ieħor żejjed tat-talent ġdid, ieħor ekstra. Eżatt. U l-kantanta rebbieħa mis-sezzjoni b'talent ġdid 2008 hija l-kantanta Gabriella Massa b'kompożizzjoni ta' Renato Briffa u awtriċi Doris Ketkuti. U ovvjament nistennew sakemm titla' hawnhekk u tingħaqad magħna il-kantanta rebbieħa għal dan it-titlu biex ngħidu hekk ġdid f'dan il-konkors Kanzunetta Indipendenza illi ta' il-ċans ukoll anke matul il-programm Indifest illi kienet ixxandar fuq Net Television biex dawn il-kantanti jżidu l-popolarità tagħhom. Proset u hawnhekk ir-rebbieħa din il-kategorija. Ninstiedlu lill-kompożitur u anke l-awtriċi naqdu magħna fuq il-park. Għawek għandi l-envelope tal-rebbieħa tal-voti tal-pubbliku. Kompożizzjoni ta' Philip Vella, autur Gerard James Borch, kantanta Deborah C. Canzonetta Pandora. Deborah C. bil-kanzunetta Pandora tirbaħ il-votazzjoni ta'kom il-pubbliku. Propju ilkom għaddejjin bil-votazzjoni ta'kom fil-ġranet illi għaddew fil-xhur biex ngħidu hekk illi għaddew ila ġimgħat fl-ewwel post u Deborah C. tirbaħ ukoll il-vot ta'kom it-telespettaturi. Ovvjament ngħadu magħna wkoll il-kompożitur u l-awtur ta' din il-kanzunetta Pandora, proset. Applaus, sinjuri, u ngħaddu issa biex naraw min ġie fit-tielet post fil-konkors Kanzunetta Indipendenza 2008. Jiena niftaħ l-envelope. Kompożitur Augusto Cardinali, awtur Giovanna Tart, Claire Caruana l-kantanta bil-kanzunetta X'inhu il-mewġ fit-tielet post. Il-kanzunetta illi ġiet fit-tielet post fil-konkors Kanzunetta Indipendenza għal din is-sena X'inhu il-mewġ, il-kantanta Claire Caruana, kompożitur Augusto Cardinali u l-awtur Giovanna Tart nistidnuhom jingħaqdu magħna hawnhekk fuq il-palk. Applaws, sinjuri, għall-kanzunetta li ġiet klassifikata fit-tielet post. Għandi l-envelop li ħorina kelli niftwax għandi ħafna karti fidejja. It-tieni post. Kompożitur Jean Vella, awtur Alexia Xkembri, kantant Dorothy Bezzina, kanzonetta Alp Iċpar. Dorothy Bezzina bil-kanzunetta Alp Iċpar fit-tieni post tal-konkors Kanzunetta Indipendenza għal din is-sena ukoll.
nistennew illi jinaqdu magħna fuq il-palk hawnhekk il-kompożitur, l-awtur u anke ovvjament il-kantanta ta' din il-kanzunetta u minn hawn ftit ieħor propju nħabbru ir-rebbieħ jew ir-rebbieħa ta' dan il-konkors għal din is-sena. Ovvjament wara Christine backstage min jaf bħalissa kulħadd attent jistenna li nsejħu lilhom. Min eċċitata xrebaħ u min għadwet jistenna. It-tieni post Ġanbella, awtur Alexia Xkembri, kantanta Dorothy Bezzina, Sinjuri Alp Iċpar. Min jaf kif huma qegħdin fuq ix-xwieq. Ekku, wasanna l-moment l-aktar importanti għandi l-envelope hawnhekk. Ser niftħu proset. Ser niftħu propju l-envelope l-isem tal-kanzunetta. Somlok xi ħaġa għandek ħafna fil. karti. Mela, il-kanzunetta rebbieħa tal-konkors Kanzunetta Indipendenza 2008. Najda? Għanajt wahda. Għanajt bitċa. Għanibda. Ilek biex t-iġdana, ma rajt. L-ewwel post. L-ewwel għajt il-dana. Iwa, l-ewwel post. Biex l-ewwel post. Mela, kompozitur Mark Spiteri Lucas. Autur Joe Kirkop. Il-kantanti, mux kantant. Is-sitta kanzunetta Nistaw Nirnexxu. Kanzunetta rebbieħa għal din is-sena fil-konkors Kanzunetta Indipendenza hawnhekk fuq il-Fosos. Il-kanzunetta Nistaw Nirnexxu, kompożitur Mark Spiteri Lucas, awtur Joe Kirkop, il-grupp is-sitta. Jinaqdu magħna ukoll, nistennewhom jinaqdu magħna l-menu Għandna fuq il-palk. x'nistennew biex jitilgħu. Irritilgħu sitta kum. Mark Spiteri Lucas. Għanisimaw ċabċipa u twersieqa għas-sitta. Jekk tippermettu li ngħid kelma waħda. Illejla kellna nkunu sitta hawnhekk fuq il-palk, però skużawni leġitament. Charlene Grima kienet indisposta, pruvat tagħmel minn kollox biex tkun magħna. Naf li qed issegwina. Charlene fisem it-tim kollu, kuraġġ, grazzi u get well soon. Proset, Mark Spiteri Lucas, Joe Kirkop l-awtur, is-sitta il-kanzunetta Nistaw Nirnexxu. U William inħallu fidejn issa biex tagħlaq ħalli mbagħad nisimgħu il-kanzunetta finali. Ok. Bek sinjuri ġejna fit-tmiem edizzjoni oħra tal-konkors Kanzunetta Indipendenza. ċabċiba sinjuri. Kienu 3 xhur importanti ħafna kemm għall-kantanti, kompożituri u anke awturi Maltin għaliex raw ix-xogħol tagħhom ingħata promozzjoni qawwija kemm fuq net television kif ukoll fuq ir-radijiet lokali. Grazzi ukoll lill-chairman tal-Kumitat Konkors Kanzunetta Indipendenza Frederick Zambit. Grazzi lis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borċolivil. Grazzi ħafna lit-telespettaturi ta' Net Television li tant segwewna minn qalbhom u aċċettawna ġodjarhom dan il-konkors, dan il-programm immexxi minn Net Television. Grazzi ħafna lilkom tal-li kontu magħna u nagħlqu dan il-konkors hawnhekk minn fuq il-Fosos bil-kanzunetta rebbieħa mill-grupp is-sitta Nistaw Nirnexxu.
Kien żmien li konna nasbu li fl-ambjent kollox mhux xejn. Jekk xi ħadd jaqgħad siġra l-għada kienu jimtu tnejn. Kienet dawwa wisq ħażina każ madwarna ma nagħtux. Illum ġejna f'sitwazzjoni qed infittxu ma nsibux. Intu jien nistgħu nirnexxu biex nibnu dinja jar il-kol flimkien. Kull wieħed jagħti semu min killu min delu mulitna ngawdu l-kol l-isbaħ ġejjin. Intu jien nistgħu nirnexxu biex kull maħluq madwarna jkun kuntent. Nistiednek tagħmel bħali kull ħaġa naturali. Nifsaw għalija u salvaw l-ambjent. Għalik xadi. Inħallu l-arja mnixta minna sejba fi kulħadd. Fil-baħar ta' madwarna nerduh ma nsewwu fqar. Il-klima il-problema u r-rimi tal-iskar. Ejjew naħdmu għal-enija kif mhuwiex għal kollox dar. Intu jien nistgħu nirnexxu biex nibnu dinja aħjar il-kol flimkien. Kull wieħed jagħti semu min piltu min delu mulitna ngawdu l-kol l-isbaħ ġejjin. Intu jien nistgħu nirnexxu biex kull maħluq madwarna jkun kuntent. Nistiednek tagħmel bħali kull ħaġa naturali. Nifsaw għalija u salvaw l-ambjent. Għax id-dinja mhix tagħna ma nixrid ma nsalvawiex. Jekk ma nieħdux siba aħna għadha tfal ma jgawdwix. Intu jien nistgħu nirnexxu biex nibnu dinja aħjar il-kol flimkien. Kull wieħed jagħti semu Min piltu min demu mulitna ngawdu l-kol l-isbaħ ġejjin. Intu jien nistgħu nirnexxu biex kull maħluq madwarna jkun kuntent. Nistiednek tagħmel bħali kull ħaġa naturali. Nifsaw għalija u salvaw l-ambjent. Insalvaw l-ambjent. Insalvaw l-ambjent. Thank you! Thank you. Grazie.